Wara lejl twil ta' ġlied u insulti bejn esponenti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista, il-kordinatur politiku tal-Partit Jean Pierre Debono ħabbar li ma kienx se jaċċetta s-siġġu parlamentari ta' David Stellini. Jean Pierre Debono konferma l-istorja ta' News li l-Ħadd fil-għaxija żvelajna li Jean Pierre Debono kien se jċedi s-siġġu minħabba allegazzjonijiet ta' irregolaritajiet fil-vot tas-Sibt. Fittra li bat l-Kap Nazzjonalista Adrian Delia, Jean Pierre Debono qal li mhux se jieħu l-ġurament tal-ħatra bħala membru parlamentari minkejja li rebaħ elezzjoni demokratika interna. Debono qal li hija gidba l-allegazzjoni li babas il-lista tal-membri li vvutaw fl-Eżekuttiv u nota li ħadd minn dawk preżenti għall-laqgħa tal-Eżekuttiv m'oġġezzjona l-vot. U għata falħtija fuq l-eks preċedent tal-Eżekuttiv markant nisamut, għax qal li kien hu li mexxa din l-elezzjoni tant li kellu l-lista tal-membri kollha tal-Eżekuttiv u għajtilhom wieħed. Debono ddeskriva l-allegazzjonijiet kontrih bħala gideb u fabrikazzjonijiet ta' persuna li mista tafferma aħjar. Fitra miżawda botti lejn il-fazzjoni tal-eks-Kap Simon Busuttil, Debono qal li jrid li jwarbu mill-Partit Nazzjonalista l-elementi tal-politika tal-ejra, tal-kilba l-poter akkosta kollox u tal-mibeda li fnew lill-Partit Nazzjonalista tul l-aħħar snin. Huwa sostna li minħabba dawn l-elementi l-Partit Nazzjonalista m'għadux jingħaraf. F'intervista fuq il-midja Nazzjonalista, Debono stqar li jrid li l-Partit Nazzjonalista jissaffa minn ċerti elementi. U anke mill-Partit ukoll jagħmel eżami ta' kif jissaffa minn ċertu elementi li l-Partit xakluh waqfuh milli jimxi l-qudiem matul is-sentejn li għaddew. Fl-ittra lill-Kap Nazzjonalista, Debono żied jgħid li huwa ċar ferm aktar minn qatt qabel li l-istess grupp ta' nies li maċċettawx ir-riżultat demokratiku tal-elezzjoni tiegħek bħala kap tal-Partit illum għaddejjin b'kampanja qalila biex jattakkaw u jiskreditaw lili personalment għal fatt li kont jien li ċedejt is-siġġu parlamentari tiegħi biex Adrian Delia jinħatar kap. Waqt li fisser dan l-attak bħala attentat ieħor mill-istess nies fuq il-Partit, Debono żied jgħid li ma jridx lil dawn in-nies ikomplu jkissru l-Partit u jippruvaw jimminaw il-kredibilità tal-Partit u ta' Adrian Delia f'dan il-mument kruċjali. Qal li mhux se jħallihom jiqdew bl-elezzjoni għal co-option fis-siġġu ta' David Stellini u għalhekk ma kienx se jieħu l-ġurament tal-ħatra bħala deputat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.